Fil-jum li marka xarejn minn du ristoranti u l-istabilimenti tal-ikel f'pajjiżna kellhom jalqu l-bibien tagħhom minħabba l-imxija tal-coronavirus, l-istess negozji raw xaqta tama e kif mill-ġimgħa 22 ta' Mejju se jkunu jistgħu jerġgħu jibdew jilqgħu lin-nies anki jekk f'normalità ġdida u b'miżuri ta' prekawzjoni. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, mumenti wara li tħabbru protokolli ġodda u linji gwidi li ridu jiġu segwiti fil-ġranet li ġejjin, is-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Matthew Patch, li huwa wkoll sit tan-numru ta' ristoranti, spjega li dawn ix-xarejn kienu qibsin ħafna. Ix-xarejn li għadejna minnhom kienu letteralment kalvarju, ġifieri dehru ħafna iktar, speċjalment meta tkun għaddej bl-operati u bl-impjegati, ġifieri ovvjament bħala assoċjazzjoni nirringrazzjaw ħafna l-autoritajiet u s-sinerġija li kienu ma' kulħadd, Banek, ġifieri suppliers, din tal-kera wkoll, ovvjament issa importanti bħalma qed ngħidu l-ġlura għan-normal u noħolqu dak l-aspett pożittiv biex ikolla li f'qasir żmien inġu business as usual. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Sidin tal-Ristoranti, Tony Zara, laqa tnaqqis fir-restrizzjonijiet u spjega li din kienet kwistjoni ta' meta u kif. Il-meta issa nafu li huwa se jiġi nhar il-ġimgħa li se niftuħ, aħna kuntenti ħafna li se narġgħu naraw xi normalità ġejja lura għas-settur tal-ospitalità. U issa il-kif se niftu, il-kif għadhom kif ħarġu il-direttivi, il-protokolli, u aħna qed narawhom biex naraw il-protokolli huma korretti u kif nixtieqhom aħna. Il-President tal-Kamra tal-Kummerġ David Xwireb iddeskriva tnaqqis fir-restrizzjonijiet bħala pass fid-direzzjoni tajba li se jassigura serħan il-moħħ lill-min jopera u lill-pubbliku. Naħseb li kien pass fid-direzzjoni tajjeb, tajjeb ukoll li ġiet mħabbar il-bieraħ u jiġi l-lonċi għad nhar il-ġimgħa u mhux minnhom għall-għada, naħseb dik hija ħaġa tajba wkoll. Fuq il-guidelines ovvjament qegħdin nistudjawhom, feedback mingħand il-membri għadna qegħdin naraw żgur huwa li dawn il-guidelines jgħinuna biex il-miżuri ta' dixxiplina u ta' dak kollu li għandna bżonn nagħmlu biex meta niftħu mod sostenibbli u fit-tul. Konxju li d-deċiżjoni ta' rilaxx ta' ċertu miżuri ma kienx faċli biex tittieħed, il-Viċi President tal-Kamra ta' Negozji Żero Medji, Marcel Mizzi, laqa tnaqqis fir-restrizzjonijiet u saħaq li l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern fi ħlas ta' pagi għandha tibqa'. Din biex sitwazzjoni normali, spejjeż ġodda, pereżempju s-sanitizers, il-maskli, dawl ta' temperaturi, il-disinfecting, il-menus disposable, il-disposable condiments, sources u hekk. Illużhom f'moħħna li probabbli ħafna minn dawn l-operaturi il-ħajda ġers, u speċjalment il-restorants fil-bidu ħajaħdmu b'tel. Jiġifieri l-assistenza li qed tingħata lista m'hemmx dubju li titkompla tingħata. Il-kol tennew li dawn huma ċirkostanzi straordinarji u kollox irid isir paċenzja u dixxiplina kemm il-pubbliku u anki min-negozjanti. Huma esprimew ottimiżmu li ma bħalu biex ir-rota ekonomika terġa' tibda ddur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.